David Take ikkonferma l-istorja żvelata minn one.com.mt li se jkun qed jirriżenja mill-Parlament. Facebook Live li Take iħobb jagħmel ħafna minnhom quddiem rapporti ta' ksur ta' regoli u ħlas pendenti ta' qrib il-miljun euro VAT dovuta lill-Istat, Take sostna li huwa muħati ta' xejn. Saħaq li huwa ħati biss ta' żball amministrattiv ta' filing ta' accounts fil-ħin. Jien minn dak kollu ma jinħati ta' xejn ħlif ta' żball amministrattiv ta' filing ta' accounts fil-ħin. Il-Malta Today kienet qalet li fuq kampanja minnhom li hu shareholder waħdu fuqha ma daħħalx ir-returns tat-taxxa l-10 snin sħaħ. Meta One News vela dak li issa Take ikkonferma intqal li sorsi mid-Dar Ċentrali qalu li l-erba' saru laqgħat bejn il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg u David Take bilan li jkun hemm soluzzjoni ċara ta' kif tkun evitata ir-riżenja. Quddiem l-aħbarijiet skandalużi fl-aħħar ġimgħat, Bernard Gregg dejjem aċċetta l-pożizzjoni ta' Take u kien lest jakkomodah billi sostna li kien kuntent bis-sospensjoni li ħabbar sa issa. Sospensjoni li l-Partit Laburista kienet deskriva bħala finta. Fi-stqarrija saħansitra l-Kap Nazzjonalista Bernard Gregg irringrazzja lil David Take, dak li fil-Facebook Live li għamel ma naqas li għaddi botti lil Adrian Delija li kien allega fuq u li ħa flus minant l-allegat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. L-iżvilupp ta' Take ġi wara li fl-aħħar 24 siegħa kien impressjoni ma taqta' xejn u Take kellu jċedi anke għandu l-appoġġ tal-kap. Fost oħrajn nies qrib l-ex-kap Adrian Delija sabtu saqajhom internament u qalu li wara l-mod kif kien stmat iż-żimel tagħhom l-inqas li jippretendu hu li Take iwarrab. Tal-fazzjoni Delija sostnu li ma jiġrix hekk kien se jkun hemm il-konsegwenzi. Hekk kif issa ddiet tal-fazzjoni Delija bis-saħħa ta' Take ingħatat daqqa oħra lil Bernard Gregg li wkoll għamel snin ma jħallas flejs kbar f'taxxa dovuta qabel daħal fil-politika u nkixef mill-mezzi tax-xandir. Jirriżulta l-internament dan il-każ reġa' qajjem ferment u David Take ftit li xejn kien baqa' l-għażla għax inkella hemm min fil-Partit Nazzjonalista li se jkompli jżid il-pressjoni fuqu.